Il-kap nazzjonalista Bernard Grech għalja sondaġġ li ħareġ mill-Malta Today għandu iktar responsabilta kulħadd u mhux biss. Dak ifisser li għandi iktar responsabilta jien, għandhom iktar responsabilta sħabi u għandu iktar responsabilta kulħadd biex inkunu nistgħu nżidu nsaħħu ħalli nkunu gvern alternativ. F'intervista fuq il-medja tiegħu attakka lil Prim Ministru Roberta Bela u skontu Bela huwa insigur u l-Partit Laburista hekk jagħmel għax ikun f'maltempata politika. Il-Labor meta jkun qiegħed ġo storm f'maltempata politika. Bernard Grech kien fex jattakka inizjattivi soċjali tal-gvern. Ftit tal-ħin wara li l-Prim Ministru ħabbar miżura oħra li biha il-ġenituri ta' persuni b'diżabilità mhux se jgawdu iżjed bi kreditu ta' taxxa fuq it-terapija għal uliedhom, iżda minflok se jirċievu lotja. Benefiċċju li f'dan il-budget żdied 250 euro oħra u għalhekk tela għal 750 euro. Iżda għal kap tal-oppożizzjoni il-Gvern Laburista mhux soċjalista għax ma jgħinx lin-nies. U allura għalhekk dal-gvern madux gvern soċjalista jiena jgħidlek dal-gvern qatt ma kien gvern soċjalista f'dawn l-aħħar 13 sena dan huwa gvern li ma jagħtix każ liż-żgħir. Bernard Grech imbagħad qal li hemm differenza ċara miegħu. U allura id-distinzjoni netta magħna.